Fl-2021 il-jeddijiet għal-pensjoni ta' Malta kienu ta' 37 biljun u nofs euro. Dan ħareġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO hekk kif ġie spjegat li l-pensjonijiet tas-Sigurtà Soċjali kienu jirrappreżentaw il-biċċa kbira ta' dawn il-jeddijiet li jammontaw għal kważi 35 biljun euro, jew kważi 93% tat-total. Filwaqt li l-oħrajn huma jeddijiet tal-pensjonijiet tas-servizz. Il-kontribuzzjonijiet soċjali laħqu b'kollox iż-2 biljuni u 300 miljun euro li 99.6% tagħhom qed jintużaw biex tkun sostnuta s-sistema tal-pensjoni tas-Sigurtà Soċjali u l-bqija isostnu il-pensjonijiet tas-servizz. Sal-aħħar tal-2021 kien hemm aktar minn 400,000 persuna fl-età tax-xogħol b'kontribuzzjonijiet imħallsa jew akkreditati li minnhom kważi 83,000 jew 20.4% huma barranin permezz ta' residenza. Barra minn hekk kien hemm biljun euro fi ħlasijiet tal-pensjoni li 800 miljun euro minnhom marru għal riċevituri ta' pensjonijiet marbutin ma' xjuħija. Meta mqabbel mal-eżerċizzju tal-2018 il-pensjonijiet żdiedu bi 15.2%.